L-Awtorità ta' Standards għal ħarsin soċjali ppreżentat il-viżjoni tagħha s-7 snin li ġejjin. Din il-viżjoni strateġika hija bbażata fuq 4 anijiet strateġiċi li jwasslu għal 21 inizjattiva u 84 miżura. Il-kap eżekuttiv ta' din l-Awtorità Matthew Vella għal permezz ta' dan ser tkun qed titnaqqas il-burokrazija. Il-viżjoni tagħna kienet li nikkreaw dialogu u kollaborazzjoni fil-qasam. Dialogu għal min qed jirċievi s-servizz. Aħna ridna npoġġuh fiċ-ċentru ta' dawn is-servizzi, ridna naraw il-potenzjal tagħhom ikunu qegħdin jintlaħqu u min qed jagħti s-servizz ikun qed jiġi ispirat. Permezz ta' miżuri differenti mill-aspett ta' taħriġ, mill-aspett ta' teknoloġija, il-ħsieb huwa li naqsu il-burokrazija. U dan qed nagħmluh għaliex il-qasam ta' ħarsien soċjali meta naħdmu l-kol flimkien, meta nħarsu lan komuni tagħna, żgur nistgħu nilħu ħafna aktar. Ġie spjegat kif dan se jwassal għal ħarsien soċjali innovattiv b'qabżiet kbar lejn l-użu tat-teknoloġija, simplifikazzjoni u awtomazzjoni ta' proċessi fl-awtorità. Din tat 347 servizz liċenzjat fosthom fil-qasam tad-diżabilità, vjolenza domestika u anzjani. Preżenti il-Ministru għall-Familja Michael Falzon għalli jemmen illi din il-missjoni l-awtorità qed twettaqha u dan is-sentiment qed jinħass fis-soċjetà. Saħaq li l-pass li jmiss huwa li jkollna viżjoni strateġika fit-tul li sservi ta' pjan u direzzjoni fit-tul għas-servizzi soċjali kollha li jiġu offruti. Timliet vojt illi kellna, illi ma kenniex awtorità regolatorja u laqas awtorità li toħroġ il-liċenzji b'dak li huwa l-qasam tas-servizzi soċjali, imlejna dak il-vojt u iktar milli imlejna dak il-vojt il-ħaddiema ta' din l-awtorità wrew ukoll kemm huma reżiljenti. Partikolarment dawn l-aħħar xhur. Sfidi ibsin li għadda minnhom kulħadd imma huma veru taw semhom.